Wara 18-il xahar ta' taħriġ intensiv, l-20 ċiklist li qed jipparteċipaw fl-isfida Life Cycle bdew il-vjaġġ tagħhom minn Minsk fil-Belarus. Il-vjaġġ għandu jeħodhom ir-Russja. Kif wieħed jista' jimmaġina domina sens ta' sodisfazzjoni li finalment jinsabu fi triqthom flimkien ma' ċertu sens ta' eċitament għall-avventura li deħlin għaliha u tħassib għall-isfidi li ser iġibu l-10 tiem illi jmiss. Iċ-ċiklisti tal-Life Cycle għandhom lan li jiġbru fondi għarrin il-unit fl-Isptar Mater Dei fejn tingħata kura għal dawk morda bil-kliewi. Din is-sena il-grupp huwa magħmul fost l-oħrajn minn 11 membru illi qegħdin hemm għalli jista' jinqala. Huma telqu minn Malta nhar is-Sibt illi għadda u l-bieraħ qattaw jum jarmaw ir-roti u jattendu laqat dwar informazzjoni loġistika. Dan huwa pjuttost importanti din is-sena hekk kif ir-rotta qed tieħu liċ-ċiklisti f'żoni fl-Unjoni Ewropea u oħrajn li mhumiex. Dalgħodu ċ-ċiklisti għamu kmieni u ftit wara bdew l-avventura f'temperaturi li fortunatament huma ferm aktar baxxi mis-sħana Maltija. Sabiex isibu triqithom, iċ-ċiklisti għandhom l-informazzjoni kollha stampata u aktar minn 300 tabella tul ir-rotta inferxa kull 100 metru. Dawn it-tabelli qed jitneħħew mill-aħħar karozza li qed issegwi liċ-ċiklisti wara li jkunu għaddew. Ir-rotta tal-lum hija lixxa u ma fiex għoljiet kbar, dan ifisser li ċ-ċiklisti m'għandhomx ħartan niżla fejn jistgħu jistrieħu. Illum iċ-ċiklisti jsuqu 192 km u jaqsmu l-frontiera l-Litwanja. Il-maratona bdiet fl-1999 u b'kollox sa issa żaru ma' 36 pajjiż differenti. Din is-sena l-maratona ser tkun twila madwar 2000 km u mistennija għaddu ma' xar tiem. Is-sena li għaddiet, il-parteċipanti tal-Life Cycle irnexxilhom jiġbru 130,000 euro għarrin il-unit.